Dak li mal-ewwel daqqatajn bosta ħasbu li kien delitt faċli biex jissolva spiċċa biċċewġieħ ta' ras oħra għall-investigaturi. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet qalu li l-pulizija mhix teskludi li l-qtil tal-Libjan fil-lejl ta' bejn is-Sibt u l-Ħadd seħħ wara li ż-żewġ Libjani l-oħra ppruvaw jiddefendu lilhom infushom. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-pulizija qalu li r-rapport daħal bħala inċident u meta l-pulizija waslu fuq il-post sabu li kien hemm persuni li ġarbu xi ġrieħi. Tant li wieħed minn dawn it-tlet Libjan ittieħed l-isptar Mater Dei fejn tilef ħajtu ftit tal-ħin wara. Huwa mifhum li r-residenza li fija ndarab il-Libjan hija taż-żewġ Libjani l-oħra. Fil-fatt, il-mejjed kien residenti fiċ-ċentru miftuħ tal-Marsa. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet sostnew li dak li mal-ewwel daqqatajn der każ li seta' jiġi solvut b'mod faċli, il-pulizija qatt trid tistabbilixxi x'seħħ eżatt f'Birkirkara. Madankollu mhux esklus li l-pulizija tressaq liż-żewġ Libjani l-qorti u tixlihom biqtil involontarju. Waqt żjara l One News għamel fuq il-post seta' jinnota li x-xena tar-reat f'Birkirkara għadha qed tiġi sorveljata mill-Pulizija tad-Distrett ta' Birkirkara. U mifhum li l-argument beda fid-dar, iżda kompla barra bil-vittma jaqgħu jaħbad rasu mal-koxxa tal-bieb. Wara iktar minn 40 siegħa mid-delitt fi triq il-Bwira f'Birkirkara infetħet ix-xena tar-reat. Din ix-xena propju infetħet it-tnejn fil-għaxija fejn evidenti quddiem il-bieb tar-residenza li fija sar id-delitt għadu d-demm minkejja l ħafna minnu intmesaħ mill-aggressuri. Il-pulizija mit-taqsima tal-forensika għadu attenti wkoll li jiġbru l-evidenza kollha propju minn din iż-żona fejn anke fuq il-karozzi għadu evidenti li l-pulizija ġabru l-fingerprints ta' din il-karozza li kienet ipparkjata quddiem il-bieb ta' residenza li fija sar id-delitt. Intant l-uffiċjali tal-Pulizija tal-istess distrett għadhom qed jissorveljaw ukoll ix-xena tad-delitt fit-triq l-imdina f'Ħattart fejn ġimgħu nofsilu nqatel Angelo Mangion. Dan hekk kif il-maġistrat inkwirrenti Aron Buġeja għadu għaddej bl-investigazzjoni tiegħu brabta mal-qtil ta' Mangion. Sa dan it-tant One News jinsab informat li Raymond Grima li għadu qed jinżamm fit-taqsima tal-kura intensiva fl-isptar Mater Dei bil-pulizija tistenna li jaqleb għall-aħjar biex tkun tista' tkellmu. L-investigazzjonijiet fiż-żewġ delitti qed jitmexxew mid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali flimkien mal-Pulizija tad-Distrett.